Il-festi tal-Milied u x-Xjenza. Is-soltu ma tantx huma suġġetti li jikkumplimentaw lil xulxin. Iżda, meta tingħata ċans tmexxi l-islitta ta' Santa Claus bl-intelligenza artifiċjali, tibda taħsibha differenti. Dan kien il-ħsieb illi bih il-kumpless Esplora fassan l-attivitajiet għal żmien il-Milied. Lejlet il-Milied, ġurnata biżna ferm għall-impjegati taċ-ċentru, tkellimna ma' Ġulja Kurmi dwar xwirijiet tfasslu għal żmien il-vaganzi. Għanna żewġ shows bħalissa għanna l-12 Days of Christmas li huwa adattat għal kull age u mbagħad għandna wieħed Sensational Christmas li huwa aktar fuq is-sensi, jiġifieri fuq ix-xam u fuq is-smieħ u fuq il-tmiss sewwa. Dan tal-aħħar tfassal biex anke persuni b'diżabilità jew anzjani ikoll ikunu parteċipi fl-attivitajiet ta' dawn il-festi. Kanna rispons tajba ħafna, we're very happy ġifieri li qed nirnexxilna nagħmluhom żmien sabiħ fil-holidays ġifieri u naħseb li qed jieħdu gost. Jidher li dal-festi kienu fost l-aktar jinbiżla għaċ-ċentru, grazzi wkoll għal kolazzjoni speċjali li l-Esplora organizza ma' Santa Claus. Christmas Eve kellna Christmas Breakfast activity li kienet popolarissima, abbinajnija ma' show speċifikament tal-żminijiet, the 12 Days of Christmas, once again kienet ippakjata. Iċ-chairperson taċ-ċentru Esplora Jeffrey Pulicino Orlando spjega li tfal ta' kull età, ġenituri, anzjani jew persuni minn kull faxxa tas-soċjetà għad fadilhom xi jgawdu maċ-ċentru Esplora fi żmien il-festi. Jibqa' din sal-5 January u kif qed ngħidu Mantiżi għal tfal ta' kull età. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.